Minkejja li Joseph Muscat tenna ħafna drabi li se jkun qed iwarrab mit-tmexxija tal-Partit Laburista u minkejja li issa u ċar li rankat sew il-ġirja biex timtela l-pożizzjoni tiegħu, id-deputat Prim Ministru u deputat mexxej Laburista Chris Fearn jibqa' jiċħad li hemm tiġrija qatt mhux. Laburista m'hemmx vacancy. Għal-leader fil-Partit Laburista. Dan minkejja li diversi kandidati fosthom hu għaddejjin b'ritmu sfrenat b'dik li għandha s-sinjali kollha ta' kampanja intiża biex timbuttom għall-kariga ta' mexxej. Fil-fatt minn barra l-attivitajiet politiċi li qed jattendu għalihom, kemm Konrad Mizzi kif ukoll Ian Borch għandhom reġiment ta' canvassers li qed jaħdmu online biex jippromovuhom. Xi ħaġa li mid-dehra darset lil xi wħud hekk kif żewġ paġni partikolari fuq Facebook tniżlu ftit jinbiss wara li tnedew. Iżda kemm Mizzi kif ukoll Borch ilhom mhux ftit li bdew bit-tħejjija tagħhom għal din it-tiġrija, hekk kif it-tnejn li huma ħadu taħriġ apposta fl-atteġġjament u fid-diskors ħalli jtejbu ċ-ċansijiet tagħhom. Skont il-Ġurnal Times of Malta, tħarriġ intern tal-Partit Laburista jpoġġi proprju lil Chris Fearn fil-pole position, bl-MP Laburista Mirjam Dalli warajh. Isegwi l-Golden Boy ta' Muscat Konrad Mizzi bi Borch eżatt warajh fil-waqt li Robert Abela jidher ikarkar lura. Iżda sal-lum u minkejja li l-Partit Laburista baqa' ma ċaħadx l-għalis tħarriġ u wis anqas ir-riżultati tiegħu, Chris Fearn jibqa' jinsisti li m'hemmx tiġrija u li hu mhux interessat. Jekk ikun hemm vacancy fil-pożizzjoni, inti tkun interessat fiha? Mela nerġa' nirrepeti illi llum ma hemmx vacancy fil-pożizzjoni tal-Partit Laburista. Kristina Majra, Annet News.